Jonathan Ferris u Maria Efimova jiġu akkużati fil-Qorti Maltija li fost l-oħrajn ħadu ġurament falz dwar l-istorja Egrant wara l-inkjesta maġisterjali dwar il-każ kienet semmit li dawn iż-żewġ persuni bħala tnejn li wettqu REAT. Maria Efimova li waħda hija akkużata li bejn April tal-2017 u Ġunju tal-2018 għamlet ħsara li xi persuni u li akkużat li xi persuni b'REAT filwaqt li kienet taf li dawn huma innoċenti. Akkuża oħra fil-konfront ta' Efimova hija li ħalfet falz quddiem dak iż-żmien Maġistrat Aaron Bugeja u li kisret il-kundizzjoniiet tal-liberta provvisorja imposti fuqha fl-2016 wara li din ħarbet mill-pajjiż. Min-naħa l-oħra Jonathan Ferris qed jiġu akkużat li f'Jannar tal-2018 ħalef falz quddiem il-Maġistrat Aaron Bugeja fl-inkjesta Egrant. L-erba' filgħodu l-Maġistrat Joe Mifsud b'digriet tal-Qorti rikuża ruħu minn din il-kawża hekk kif huwa diġà qed jisma' każ ieħor fejn Maria Efimova qed tiġi akkużata li għamlet akkużi foloz kontra dakinhar is-Supretendent Stewma u l-Ispetturi Jonathan Ferris u Lara Butters. Efimova da sal-lum il-ġurnata ma ġietx interċettata sabiex tiġi notifikata b'dawn l-akkużi bħalissa mandat tar-arrest Ewropew għal Efimova brabta ma' dan il-każ. Intant fuq il-paġna ta' Facebook l-eks Prim Ministru Joseph Muscat appella sabiex isiru l-investigazzjonijiet kollha meħtieġa dwar dan il-każ u anke biex juru min kien il-moħħ wara dan il-pjan kollu. Għalli jittama li l-persuni mresqa jikkolaboraw biex tkun magħrufa l-verità kollha u min huma nies oħra involuti fosthom dawk li għadhom jieħbew wara suppost professjoni tagħhom. L-avukat Pawlulija se jkun qed jidher bħala parti ċivili għal Dr. Joseph Muscat u għal martu Michelle Muscat matul dawn il-proċeduri. Dan wara li kien ġie allegat li s-Sunjura Muscat hija s-sit tal-kumpanija Egrant. Dr. Muscat kien talab li ssir inkjesta u ċaħat li hu jew xi ħadd jiġi minnu huwa s-sit ta' Egrant. L-inkjesta indipendenti kienet sabet li l-istorja li Egrant kienet ta' xi ħadd mill-familja Muscat hija gidba.